Wara diversi entitajiet u individwi fosthom ex-esponenti tal-Partit Laburista u l-eluf li l-ħadd li għadda nġabru fil-belt biex waslu messaġġ favur il-ħajja, issa anke l-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca qed tappella biex il-proċess leġislattiv bl-emendi fil-liġi tal-IVF ikun sospiż u ssir diskussjoni. Ek fakkar il-kellim tal-oppożizzjoni dwar il-benesseri tal-familja, id-drittijiet tat-tfal u tat-tarbija fil-ġuf, Claudio Grech, f'kumment lil Net News dwar l-aħħar żviluppi u wara d-diskussjonijiet li diġà nżammu fil-Parlament. Dan kif il-President Colejro Preca appellat għal diskussjoni kif għandha tkun bis-sem ta' daw kollha involuti fis-settur ħalli tissawwar liġi li tħares l-interess komuni mingħajr ma titpoġġa f'periklu il-ħajja tal-embrijuni. L-aktar sinjal materjali li rajna f'dal aħħar sigħat kien l-appell tal-President tal-Repubblika biex iż-żewġ naħat kemm il-Gvern u kemm l-Oppożizzjoni ipoġġu madwar mejda, jissospendu l-proċess leġislattiv u ssir diskussjoni kif għandha ssir. Claudio Grech fakkar il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista jiġifieri favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt naturali. Minkejja li l-Gvern sejħilhom tminċelloli aħna lina, m'hemm l-ebda dubju li dawk huma persuni. Sa dan it-tant il-kellim tal-Oppożizzjoni spjega kif il-Partit Nazzjonalista kien għadu u jibqa' kontra l-vjolenza domestika bitwemmin sħiħ li jipproteġi lil kull membru tal-familja inkluż lit-tarbija fil-ġuf. Kien għalhekk li fl-2006 Gvern Nazzjonalista daħħal il-liġi kontra l-vjolenza domestika b'kuraġġ, viżjoni u sens soċjali. Minnaħa l-oħra, il-Gvern Laburista għażel li jbiddel id-definizzjoni ta' xi tfisser familja, tant li l-unika bidla li għamel f'din il-liġi kienet li neħħal it-tarbija fil-ġuf minn membru tal-familja. Claudio Grech qal li kull membru parlamentari nazzjonalista għandu l-ispazju li jesprimi ruħu b'rispett lejn id-demokrazija. U kien hemm min ivvota favur il-liġi għaliex rid jesprimi l-appoġġ tiegħu u tagħha għal kontra il-liġi, għal kontra l-vjolenza domestika. Da ma jfisser bl-ebda mod illi kien hemm xi membru tal-Partit Nazzjonalista, xi membru parlamentari illi ma jqisx it-tarbija fil-ġuf illi għandha tingħata l-protezzjoni kollha, tantu hekk illi il-grupp parlamentari kollu b'mod unanimu qabel mal-istqarrija li għamel il-kap tal-partit illi fl-ewwel mitjum ta' Gvern Nazzjonalista, il-Gvern ġdid Nazzjonalista jerġa' jdaħħal lura t-tarbija fil-ġuf bħala parti minn din il-liġi. Fis-qarrija dwar dan, flimkien mal-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri, Claudio Grech spjega kif bħalma kien qal li se jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija żamm kelmtu u ta' free vote lid-deputati nazzjonalisti fuq l-emendi mresqa mill-Gvern ta' Muscat. Minnaħa l-oħra, il-grupp parlamentari qabel unanimament li mal-ewwel mitjum ta' Gvern Nazzjonalista ġdid jerġa' jdaħħal il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf għax jekk għall-Gvern Laburista l-embrijun u biss 8 ċelloli għall-Partit Nazzjonalista hi ħajja umana. Fl-isqarija jingħad li Adrian Delija staqsa kemm il-darba fil-Parlament għaliex il-Gvern ta' Muscat rid ineħħi l-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf mill-liġi tal-vjolenza domestika. Iżda l-Prim Ministru u l-Ministru Helena Dalli ma taw l-ebda raġuni valida għaliex ridu jneħħu l-kliem li jagħti protezzjoni inekwivoka lit-tarbija fil-ġuf.